Bonġur. Xejjer. Bonġur. Yes. Mela, ir-riċetta tal-lum. Ija. All right. Ir-riċetta tal-lum ija snack. Snack. Iġviri. Għadu ġej. Għadu ġej, teacher. Snack. Niblenkja. Le, uwa, ovvjament, xaħġa zaħira. Li tista, eżat, li tista toħoda waqt innaf. Iġviri, jek. Xaħġa ħafifa. Saġa ħafifa, bejn l-ikliet, bejn l-ikliet. Titreja, biex titreja. Naqira, għajf, tina. Issa, mela, għandkom bżon. Patata mil-roza. Mil-roza. Mil-ħelwa. Mil-raġġu jek xej. Patata ħelwa. Patata ħelwa. Patata ħelwa. Sweet potato. Sweet potato, ġek ħajf muna. Ma sorry, il-kulure u kolla timbat fjom, eh? Tija ġili kienu roza. Kien malija bil-Malti, patata ħelwa. Patata ħelwa. Jina ħafna patati, narom ħelwin, għaw minnom mux ħelwin. Mela, għaw minnom ikunom daqsin u. Mela, patata ħelwa, għamlu t-nejn. Aħsluhom sew, importanti għax il-qoxra. Għax il-qoxra ħanużawa. Il-qoxra ħanużawa, sinjuri, il-qoxra ħanużawa. Imbagħad ħanaqtawhom roti roti, jiġifieri ħanuħdu. Ħanuħdu għaltula u ħanaqtawha hekk. Roti roti. Naqra mdaqsa biex niftehmu. Din hekk is. Jien naf 1 cm. 1 cm. 1 cm naqoxna. 1 cm tkellem. Le inqas, inqas, le inqas, inqas. Jiena naħseb daqs krips. Ftit zaħir iktar, għax jumbat kif. Mela jena jdu 3 mm. 3 mm. Issa, soħat taqtawa għal-istaw. Kalkula 3 mm. Slicer, slicer. Il-nistaddar, il-nistaddar jgħafu. Kalkula fuq dufrek, fuq dufrek. Il-nistaddar zgur jgħafu kif. Taqtawa għanka fajf. Ekket jgħamel, eżempju, data tal-kejk bosuet jgħidu il-reċetta ta' fuq għan. Issa, mbat kif. Kif għat taqtawom, għat poġġuwom fuq dish. Mindudin. Mindudin. Għat għamlu ftit zejt għazzabu. Uġa, bżaru melħ, paprika, unaqra ċili u ek. Skont kem t-gosta. Eżat, skont inti. U għaddab. U għaddaw għarom bidejk, ġviri ħaddaħħal it-taħlita. Għaddaħħal it-taħlita. U għadditfawom 15 minuta fil-forn. Fuq kull naħa. Fuq kull naħa, ġviri għandek naħa. Il-ħanina kem għadħal. Ija, għandek naħa u naħa. U milom naqra inqas. U tista' tagħmilhom fl-air fryer? Tista, u kol jiġu tajbi. Mina mekkina. Fryer, dembl, fryer, la fryer. Jiġu in. Ma tħobbu xin. Il-fotili chicken, la fryer. Jena ma disgrazja mi u għela. Jifir for. Barat. Isma mnisew, għax fadda la ħarbiċa. Kif ħajlestu, ġveri kif ħatlestu għom. Għat uħorġu għom, għat għamlu terġaw aktar melħ u għat titfaw marfa ġobon maħkuk. Data minn nejdu li mux tajpa l-kulħat, te, da, zizzajru. Le, pressjoni qabel u għaj. U għaj bari għax. Imbagħad ħajġu kribs u vera jiġu tajbin.